Il-Pulizija qed iżomm arrestati lil raġel ta' 40 sena residenti bil-Krikara u mara ta' 33 sena residenti l-Fgura wara li jinqabdu jħottu l-għodda minn van misruq. Kien għall-ħabta tas-sitta tas-Sibt filgħodu li raġel ta' 40 sena mar Lassa ta' Raħal Ġdid fejn irrapporta li jinstaraqlu van tat-tip Mazda E2200. Is-serqa seħħet matul il-lejl bil-van mobbi bl-għodda kien ipparkjat fit-triq Dun Giuseppe Gonzi ħal-Tarxien stess. Ftit wara l-ħabta tas-27, pulizija li kien off-duty għamel kuntatt mal-Kamra tal-Kontroll tal-Pulizija wara li jinnota żewġ persuni jaġixxu b'mod suspettuż waqt li kienu qed jħottu xi għodda mill-van fi triq il-Ħerba kantuniera ma' triq Sant'Emidju iż-Żejtun u talab għall-assistenza waqt li kompla jsegwihom. Fil-post intbagħtu uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit u mid-distrett taż-Żejtun. Mill-ewwel investigazzjonijiet instab li l-van kien l-istess wieħed li rrappurtat nieqes bir-raġel li qed jinżamm arrestat jipprova jaħrab mill-post bil-van stess ma li jinnota lill-Pulizija. Kien l-istess pulizija off-duty li jinduna b'dak li kien se jiġri u waqqaf lir-raġel immedjatament biex eventwalment saru l-arresti. Iż-żewġ akkużati mistennija jitressqu l-qorti.